Matul il-jum ingħata bidu għal kawża tal-Kummissjoni Ewropea kontra l-Gvern Malti brabta mal-beħ taċ-ċittadinanza hekk kif fi kliem il-Kummissjoni dal-impjan li kien xpruna Joseph Muscat imur kontra l-artikolu 20 tat-Trattat tal-Unjoni Ewropea. Apparti minn hekk il-beħ taċ-ċittadinanza imur ukoll kontra l-prinċipju ta' kooperazzjoni lejali. Fost dawk li kienu ingħataw iċ-ċittadinanza b'din l-iskema kien hemm Xawka Sali, il-moħħ wara l-proġett tal-Vitals. L-artikolu 20 tal-Unjoni Ewropea jgħid li ċ-ċittadini tal-Unjoni igawdu drittijiet bħad dritt ta' moviment liberu, id-dritt ta' residenza libera fit-territorji tal-Istati membri u dritt tal-vot fost affarijiet oħra. Skont il-Kummissjoni Ewropea peress iċ-ċittadinanza Maltija tfisser ukoll ċittadinanza Ewropea, allura jeżistu kriterji li Malta għandha timxi magħhom meta tagħti ċittadinanza. Iżda min-naħa l-oħra skont il-Gvern Malti l-Istati membri għandhom jett sovran li jagħtu ċittadinanza lil min jixtiequ. Palissa l-kwistjoni tal-għodza ta' ċittadinanza ma taqax taħt id-dritt Ewropew. Din is-seduta hija biss parti mill-proċedura ġudizzjarja quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja hekk kif instemaw il-partijiet fis-sottomissjonijiet orali tagħhom biż-żewġ partijiet jiddibattu l-argumenti tagħhom.